Edin wieħed mill-istabbilimenti ta' Paċeville. Kulħadd jaf li Paċeville huwa post tal-mistrieħ u ta' divertiment għaż-żgħażagħ imma mhux għaż-żgħażagħ biss. U miegħi għandi il-Massimiljana. Ovvjament Massimiljana m'hemmx għalfejn nistaqsik għax inti tiġi Paċeville kieku ma għajniex hawnhekk. Ekku. Għaliex tiġi Paċeville? L-ewwel nett inħoss li bħala persuna jiena mhux inkollu magna għaddejja mingħajr ma nieqaf m'għandi ċans nistrieħ. Allura fost postijiet oħra xi drabi nifrekwenta dan il-post ukoll biex nistrieħ ftit u naqta' mir-rutina tas-soltu. Ħana millek mistoqsija direttek ma importax. Inti nisranija pratikanti? Nisranija pratikanti. Tgħix għar-reliġjoni. Nipprova ngħixha mill-aħjar li nista'. Għaw min jgħid illi hemm inkompatibilità bejn li tgħix ir-reliġjon u li tiġi Paċeville. Thank you. Fil-verità ma naħsibx li jien ma nemminx xejn ekku smajta anke jiena l-fatt li speċi tiġi f'dan il-post isek qed tonqos b'xi mod. Jiġifieri isu post ta' dnub kien hemm inqal, post tax-xitan, post ħażin hawnhekk Paċeville. Allura min iħobb l-Alla u jipprova jimxi wara t-tagħlim ta' Ġesu Kristu għandu jevitah Paċeville. Jien ma naqbilx magħha xejn. Naqblu fuq hekk. Naqblu fuq hekk. Issa mela laqbadnija fuq hekk. Tista' tgħid li inti kif tgħixha ir-reliġjon għax il-Vanġelu ta' nhar il-Ħadd qed jgħidilna isma' qisu illi tisru, jiġifieri tkunu preparati għal miġġata bejn il-bniedem, tkun preparati jiġifieri li jiena f'ħajti il-ħin kollu f'ħajti, parti integrali minn ħajti huwa li ngħix biex intalla. Dik il-ħajja nisranija. Inti kif tgħix għar-reliġjon? Kif qed inti sewwa Father Charles li tkun nisrani ma tfissirx sempliċement li tmur għall-qudies, anzi, il-bot minn hekk immur mill-qudies u nipprova mmur mhux il-ħadd biss, però nemmen li inti trid tgħix dak li tipprattika, dak li tistqar li inti temmen fih. Għalhekk inħoss li kull post fejn immur nipprova nkun ta' mudell għal min jixtieq ukoll jimxi fuq jaqbad jimxi fuq il-ħajja nisranija. Billi nuri rispett lil dak li jkun nipprova jekk hemm xi ħadd forsi għaddej minn żmien diffiċli u nista' nkun tajnuna nofrilu dik l-għajnuna tiegħi. Anke ħaġa oħra li qed taqbad fuq is-siżżaża hija x-xogħol volontarju. Huma ħafna dawk li mhux biss jagħmlu xogħol volontarju Malta, però hawn numru ta' żgħażagħ sabiħ ħafna li jitilqu lesti jitilqu lil artom u għal ftit ta' żmien jew xhur imorru f'artijiet oħra biex jgħinu mhux biss partijiet fejn hemm faqar materjali, però anke fejn hemm faqar spiritwali u faqar soċjali li huwa ferm kif tgħid sew Mother Teresa huwa pjuttost il-faqar l-aktar diffiċli dak soċjali għax inti meta nieqes mill-imħabba u mir-rispett. Jiġifieri biex tgħix ta' nisrani, laqas tagħmel affarijiet ta' barra minn hawn ukoll straordinarji li qed tgħid inti isma'. Jiena nkun jien, inkun persuna li inħobb lill-oħrajn, nirrispetta lill-oħrajn u lejn lill-oħrajn. Il-ħin kollu. Ġifieri għax hekk jiena nagħmel dan meta mmur nagħmel xogħol volontarju u fil-qejja ta' ħajti ma nagħmlux, allura tkun messa xejn rexta. Jiena ħadd pjaċir inti kif bdejt, għaliex inti qed tgħid jiena il-ħin kollu f'ħajti għax hekk jgħidilna Ġesu, jiena nipprova ngħix b'imħabba u rispett lejn kulħadd. U fejn nista' ngħin. Fil-fatt għandek bissima hekk naħseb li dik il-bissima hija ma tilbisix meta tiġi Paċeville imma dikha kontinwament nipprova xi parti minni. U nemmen li qed hemmhekk għax għandi l-Kristu f'ħajti. Mingħajr Kristu f'ħajti dik id-bissima. U naħseb li veru, u naħseb li veru. Imbagħad semmejt ukoll il-volontarjat illi jiena tant nixtieq ngħin lill-oħrajn u nagħmel il-ġid mal-oħrajn, allura anki nagħti parti sostanzjali minn ħajti, jiġifieri dawn jkunu ġranet impenjattivi nassumijin. Tista' tgħidilna xi ħaġa żgħira hekk fejn mortu. Jiena sentejn u 3 snin ilu għamilt l-esperjenza maż-żgħażagħ ta' Palermo għadna anti Sister sa' Mother Teresa l-5 ġimgħat u għenna tfal li 5 ġimgħat sħaħ. Ekku. 5 ġimgħat u 5 ġimgħat. Jiġifieri dan mill-lif tiegħek ekku. Taħdem il-ħin tiegħi. Veru li inti m'intx tagħti forsi affarijiet li jiswew, però l-ħin jiswa naħseb ferm aktar minn affarijiet. Biex tagħmel vaganza. Jiġifieri dan għal-lif tiegħek tajt u tħallsu naħseb u minn għalija jiena. Nħallsu aħna. Tħallsu l-vjaġġ. U anke biex toqgħodu hemm.
U daw tajt 5 ġimgħat minn ħajtek u darba għamilta din il-ħajja. Għamilta darbtejn. U rġajt għamilta sempliċi raġuni għaliex verament meta tagħti xi ħaġa minnek stess tirċievi bil-wisq aktar lura. Tiltaqa' ma' żgħażagħ hawnhekk illi għamlu l-esperjenza tiegħek hawn ġo Iva, hawn ħafna. Hawn jiġu żgħażagħ qed nieħu gost nisma' ħadi. Għaliex l-impressjoni li iż-żgħażagħ ejja ngħidulhom tajbin biex inkunu ikkaratterizzajnihom ma jirsqux law. Jiena rridhom jirsqu law. Assolutament. Ġifieri li hawn inti qed tgħid li hawn żgħażagħ illi qed jagħmlu l-esperjenza ta' Ġesu f'ħajjithom qed jgħixu tansara saħansitra jagħmlu volontarjat anke barra minn Malta u jagħtu ħafna minn ħinhom u anke mill-ftit li jkollhom li jkunu fadlu għax ikunu għadhom żgħar. U jkunu paċevi li jieħdu pjaċir, jiddevertu, jistrieħu. Jiena lija hekk iridu nkunu. Fil-fatt Ġesu ma nista' nisma'u fil-Vanġelu tal-ħadd, imma Ġesu qal ma nitolbokx li twarrabhom mid-dinja, iridhom ġo d-dinja qal fid-dinja, imma tħallishom mill-ħażin. Jiena ngħidlek illi Massimiliana jalla jkun hawn ħafna żgħażagħ bħalek, jien nemmen li hawn. Jiġifieri aħna qed nippruvaw hekk niltaqgħu maż-żgħażagħ paċevil f'daw l-aħħar programmi u nitkellmu magħhom. U hekk immorru paċevil għaliex speċi paċevil huwa l-post tad-dinja. U kif qed ngħid, Ġesu jridna nkunu fid-dinja. Hekk jalla kulħadd jagħmel dak li qalilna Ġesu, jgħix ta' nisrani, m'hemmx għalfejn tagħmel affarijiet kbar, m'hemmx għalfejn tkun stramp, jiġifieri tista' tibqa' l-iktar affarijiet sempliċi. Tista' tibqa' tmur paċevil, tista' tibqa' tiddeverti, naturalment il-valuri tiegħek ma tikkompromettihomx għax qiegħed paċevil, jiġifieri hemm affarijiet li nagħmilhom u affarijiet li ma nagħmilhomx għax hekk jallimna Ġesu, imma ngħix ħajja normali, ikolli l-Ġesu f'qalbi u nagħmel dak li jgħidli Ġesu. Mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: bħal fi żmien Noè hekk tkun il-miġja ta' bin il-bniedem. Għax kif fi żmien ta' qabel id-dilluvju kienu jieklu u jixorbu, jiżżewġu u jżewġu sa dakinhar li Noè daħal fl-arka u b'xejn ma ntebħu sa ma wasal id-dilluvju u ġar lil kulħadd, hekk tkun il-miġja ta' bin il-bniedem. Imbagħad tnejn ikunu fl-għalqa, wieħed jittieħed u l-ieħor jitħalla. Żewġ nisa jkunu jitħnu flimkien, waħda tittieħed u l-oħra titħalla. Isru mela għax ma tafux il-jum li fih jiġi sidkom. Kunu għafu dan li kieku sit id-dar kellu jkun jaf f'liema sara tal-lejl se jiġi l-ħallil, kien jisar u ma jħallix min jinfidlu l-ħitan ta' daru. Mela kunu lesti intom ukoll, għax qatt ma tistgħu tobsru is-siegħa li fiha jiġi bin il-bniedem.